Welcome to Bay TV. Nil-għawkom għal-raba episodju ta' Bay Tonight. Jien James Zajder, ma Bay TV. Wasanna għal-lisbaħ zmin ta' s-sena. Zmin ta' ferħ sfurzat, regali li mandek bżon, iklit obbligatorji ma' familjardi li tkun tevita tul is-sena sħiħa, u zmin meta tant kemm taqbizlek tisma' l-frażijiet all the best u l-kumplament li tasal biex tibda tgħid da' Santa Claus li jammallaq mal-gallerija tiegħek. Però din id-darba il-miliet wasal wara sena ta' tbatija, sena oħra bil-COVID, sena oħra ta' lockdown spontani, u sena oħra naraw li rom briffa' fuq it-TVM. Biex taxxaq kollox, il-bieraħ kellna 582 każ ġdid ta' COVID. Sakemm ktibna l-episodju tal-lum, iċ-ċifra tal-ġurnata kienet għadha ma daħlitx. Però din hija l-istima tagħna. Dan hu l-mument li aħna l-Maltin għandna noqogħdu iktar attenti minn qabel. Sakemm tagħti din il-perjodu tal-kesħa. Ibsu l-maskri, aħslu jdejkom. Nifhem li dawn huma struzzjonijiet bażiċi, però ma tax tista' toħodha bil-kbira waqt li għatem mill-inqas żewġ persuni li nafu personalment. Li għadhom jomodu bħalqom miftuħ. Bġimgħa biss qabel ma nagħtu t-tislima tagħna lis-sena 2021 nistgħu għall-inqas inserħu moħħna li l-affarijiet ma tantx jistgħu jmorru għall-lar. Hello? Iva jienu? Contact tracing. Ej hija miegħu kont il-bieraħ. Wiżop! You're watching Bay Tonight. And here's your host, James Ryder! Walissa wkoll għaddejjin minn żmien ta' inkwiet. Il-pubbliku qed jinkwieta fuq in-numru konsidorevoli ta' każijiet. Il-gvern qed jinkwieta fuq it-qassin tal-vaċċin. U Kirk Callejja qed jinkwieta dwar kif se jinnexxielu jżomluħu relevanti għal sena oħra. Però mhux sew li ngħidu li dis-sena kienet ta' tbatija biss. Din is-sena l-Maltin kienu xhu tal-bosta aħbarijiet ta' natura pożittiva. Malcolm McDowell ġie nominat għall-Malta Film Awards. Ħafna nies kellhom l-opportunità li jieħdu selfie ma' Russell Crowe u qed ngħid ħafna nies. U fl-aħħar il-kannabis ħad tiġi ħankunu nistgħu nppejpuha. Ġejna bżati li l-kannabis m'għandniex nikkonsmawha. Waqt li qed nagħmlu xi xogħol li jirrikjedi l-użu tal-moħħ f'xi forma jew oħra. Din hija aħbar tajba għal kull min jaħdem bħala warden mal-lesa. Daw jistgħu jmorru x-xogħol stgħu jagħti minn sensihom mingħajr ma jkun hemm li x'kien differenza fir-riżultat. M'hemm xi ngħidu li huwa inevitabbli li l-konsum tal-kannabis ħajsir parti integrali mill-kultura tagħna. Diġà nistgħu nimmaġinaw kif il-festa tar-raħal kapaċi jkollha twist interessanti fejn bl-inklużjoni ta' dal-ingredjent. Il-piki u l-ġlied dwar minn għandu l-aqwa qaddis jew banda ħaj jisparixxu għal kollox. Hekk kif kulħadd ħajkun okkupat jiċċassa li jiġġi foku palli kieku qed jiġu żvelati s-sigriti tal-univers. Apparti minn hekk il-mużika tal-banet tqajjem inqas trabi u anzjani mill-ilqat, hekk kif tieħu xeħta aktar relaxed. Il-kiosk tal-ikel jitriplaw fil-profitti. Hekk kif kulħadd jaqdu attakk feroċi tal-manċis. Speċjalment dawk li bijaw il-Jungle Sticks. Possibbli tikolhom dawk jekk ma tkunx ħaj. Jekk għandekx avveniment tax-xogħol li ma tistax tevita, l-ikla ta' kull sena mazzijiet jew sempliċiment m'għandekx karozza tiffunzjona, tista' tħalli f'idejn l-esperti biex iwasluk fil-ħin. Bot! Unkomplu. Il-kannabis ħajsir ingredjent integrali mill-borsa ta' Santa Tnejn. Ġews, Lewis, Mary Jane, ejjhom morru mpejpu tnej. Il-kannabis jista' jiġi kkonsmat ukoll f'xeba' forom. Anka fil-biskottini u qas tista' dduqa fejn nanna dejjem tagħtek is-santa ta' Padre Piju dal-miliet tista' tlaqqaħha miegħu. Ovvjament ma jonqos li ċertu Maltin ħajjapprofittaw ruħhom minn din is-sitwazzjoni fejn jidħol it-turiżmu. U għalhekk nistennew il-ftuħ ta' ċertu stabilimenti ta' natura dubjuża. Top 5 huma: Rifiera, Spliff and Fun, Imdina Grass, Weed iż-Żurrin u fl-aħħar il-Hypod Geo. Dan hu min jaf xiex iktar fil-ġejjin tagħna, aħna ta' Bay Tonight nawguralkom sena ġdida mill-isbaħ. Jien James Zajder, il-festi tajba. You're watching Bay TV.